Il-Gvern jidda strateġija nazzjonali għas-sajd li se tindika triq il-qudiem għal aktar suċċess f'din l-industrija b'miri għal 10 snin li ġejjin sal-2036. Din l-istrateġija tistabbilixxi viżjoni ċara għas-settur biex ikun sostenibbli, modern u reżiljanti filwaqt li jħares l-ekosistemi marini u jsaħħaħ il-komunitajiet tas-sajjieda Maltin. Ġi spjegat li l-istrateġija tiffoka fuq 4 pilastri ewlenin li huma l-ġestjoni responsabbli tar-riżorsi tas-sajd, it-tiġdid ġenerazzjonali biex jiġu attirati żgħażagħ fis-settur, it-titjib fl-infrastruttura u fil-faċilitajiet tas-sajd u l-investiment fl-edukazzjoni u t-taħriġ. Din it-triq fit-tul tfittex li tibbilanċja l-ħarsien tal-baħar ma' ħtiġijiet ekonomiċi u kulturali tas-sajjieda filwaqt li tħejjel lil Malta biex tadatta l-isfidi tal-klima, il-kompetizzjoni għall-ispazju marittimu u l-bidliet fil-politika Ewropea. L-istrateġija se tinkludi wkoll iżjed immodernizzar tal-portijiet u sistemi diġitali, qafas aktar ċara s-sajd rikreattiv u professjonali, waqt li tippromovi prattiċi sostenibbli u ħarsien tal-wirt Malti għal futur aktar stabbli u b'saħħtu fost mijiet ta' miżuri oħrajn. Waqt it-tnedija li għalija kienu preżenti diversi entitajiet governattivi u anke sajjieda nfushom, il-Ministru responsabbli Anton Refalo qal li din l-istrateġija se ssaħħaħ il-futur tas-settur li aktar ma jmur aktar qed jingħata importanza. Tenna li l-element ta' konsultazzjoni u wieħed importanti ħafna filwaqt li rrimarka li s-settur qed ikompli jiffaċċja problemi kbar minn aspetti differenti u allura jeħtieġ li jkun sostenibbli kif ukoll qabel kull pajjiż ieħor membru tal-Unjoni Ewropea mal-messaġġ tal-Gvern Malti. Importanti ferm, ħdimna firxa wiesa ta' konsultazzjoni, sibna dawk il-punti li huma importanti fejn aħna rridu nimxu l-qoddim, speċjalment fil-generational renewal, u naseb dan huwa l-iskop li s-sajd nagħmluh iktar sostenibbli. Mhux għalina biss imma l-ulidna u li tulidna. Sa dan it-tant, is-Segretarju Parlamentari Elisha Buġeja Sajd qalet li din l-istrateġija infassla mis-sajjieda għas-sajjieda fi proċess ta' 4 snin sħaħ. Innotat li din il-viżjoni wkoll frott ta' konsultazzjoni wiesa li saret ma' mijiet ta' sajjieda u dwar temi varji. Elenkat il-fatt li din il-viżjoni qed tagħti importanza kbira lejn l-edukazzjoni u l-bżonn ta' aktar żgħażagħ li jażlu din il-karriera. Għanna situazzjoni mhux magħda biss imma mal-Ewropa kollha li kull ma jmur in-numru ta' sajjieda qiegħed jonqos u aħna rridu niżguraw li jkollna aktar sajd sostenibbli, rridu nattiraw aktar żgħażagħ lejn dan is-settur. Allura permezz tal-istrateġija għandna numru ta' miżuri li se nkunu qegħdin nimplementaw fl-10 snin li ġejjin sabiex nassiguraw li dan is-settur mhux biss jibqa' vijabbli ma wkoll jibqa' sostenibbli u jirreġena ruħu fil-futur.